Fi-triq Erixen fir-Rabat se jiġu rilokati aktar minn 12 familja sakemm isiru interventi strutturali kruċjali fuq l-istess triq. Dan l-intervent jagħmel parti minn proġett ta' 4 miljun euro biex tiġi riġġenerata triq kollha. Iżda minħabba l-istat ta' telqa li kienet tinsab fiha triq wara deċenji b'nuqqas ta' xogħol, Infrastruttura Malta ddeċidiet li tirriloka l-familji bħala miżura ta' prekawzjoni. Mawa News il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Frederick Azzopardi, sostna kif minħabba l-istat ta' telqa inħassu wkoll xi ċaqliq fit-triq. U spjega kif il-familji residenti f'din it-triq ma tħallewx fid-dlam dwar is-sitwazzjoni e kif għaddejjin diskussjonijiet bejn l-Aġenzija u l-istess residenti. Ħsieb huwa li f'diskussjonijiet ma' residenti jiġu relokati, ovvjament kun bħala Infrastructure Malta tidħol għal dawn l-ispejjeż addizzjonali sabiex jiġu relokati f'post ieħor, imma ovvjament naħseb fejn tidħol sigurtà huwa importanti li ma jittieħed l-ebda sogru. Il-Perit Kurin Dimek, responsabbli mill-proġett, tenniet kif din it-triq hija mibnija fuq saffi ta' bla timxaqa u tafli, u għalhekk hemm bżonn qawwi li tittieħed azzjoni mill-aktar fis possibbli. Hija spjegat li dan kollu qed isir għas-sigurtà tar-residenti ta' din it-triq. Pratikament ħajkunu qed jitkompla xogħlijiet li nbeda fil-faċċata, jrid ħaffir ta' kolonni tal-konkos li aħna nsibuhom bħala piles. Kif ukoll bejn pajlu oħra sa jkun qed jintela b'milli tal-konkos biex noħolqu tista' tgħid ħajt sħiħ rinforzat bejn pajlu oħra. F'dan il-proġett se jsir ukoll tisbieħ taż-żona permezz ta' bankina mwessa u bankijiet għal benefiċċju tar-residenti rabtin.